F'dan il-perjodu ma nistgħux nabbandunaw lil ħaddiema. Irridu ninvestu fin-negozji sabiex nissalvagwardjaw l-impjiegi. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt konferenza tal-ħabbarijiet b'reazzjoni għal miżuri tal-Gvern f'dak li suppost kellu jkun pakkett finanzjarju li sejjen lil ħaddiema u lil familji. Dan il-pakkett li l-Gvern ħareġ jgħid li huwa ġenerus, mhux talli mhuwiex ġenerus, talli pratikament kull min qiegħed fin-negozju, kull min qiegħed responsabbli biex iżomm in-negozji miftuħin, jipprova jibqa' fuċ il-maħalli nissalvagwardjaw mijiet ta' impjiegi tagħna qed jgħid il-Gvern u aħna l-pożizzjoni tagħna hija ċara daqs il-kristall, dan mhuwiex biżżejjed daqqas jibda biex insalvaw l-impjiegi. Adrian Delija saħaq li mhux minnu li l-Gvern se joħroġ 1.8 biljun euro sabiex jgħin lin-negozji. Il-massimu li se joħroġ huwa mhux aktar minn 175 miljun euro, anqas minn 10% ta' dak li qal. Mill-ammont imħabbar 700 miljun huma tax deferrals, filwaqt li 900 miljun huma loan guarantees. Dan ifisser li l-Gvern jagħmellek tajjeb biss 20% jekk inti tmur tieħu self. Adrian Delija fakkar li għall-Electrogas il-Gvern kien ħareġ 360 miljun euro, filwaqt li għan-negozji kollha 900 miljun biss. Kumpanija waħda illi saret biex tisraqna. Mela għal dik il-kumpanija waħda 360 miljun għan-negozji kollha ta' Malta u Għawdex il-koll flimkien 900 miljun biss. L-ammont li l-Gvern se jżid bħala nefqa diretta fis-settur tas-saħħa huwa ta' 35 miljun euro. Huwa fakkar li din is-sena biss lil Vitals il-Gvern se jagħtihom aktar mid-doppju. Kumpanija waħda ħantuha iktar minn 70 miljun iktar mid-doppju ta' dak li l-Gvern, il-Gvern ġenerus qed jgħid qed jonfoq fis-settur tas-saħħa kollu. Il-Gvern se jagħti biss 320 euro fix-xahar minn 800 euro. Dan l-ammont mhux biżżejjed sabiex jgħin lil min iħaddem iżomm lil ħaddiema tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li 3 xhur moratorju fuq pagamenti ta' self mhux se jsolvi il-problema għaliex iż-żmien huwa qasir wisq. Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech qal li sfortunatament għandna Gvern li qatt qalbu li jindirizza l-kriżi li qegħdin għaddejjin minnha. Flok rajna kif inżommu l-impjiegi, il-bieraħ rajna rassenjazzjoni li se jintilfu l-impjiegi. Rassenjazzjoni. Gvern li qata' qalbu li jindirizza il-kriżi li qegħdin fiha. Min-naħa tiegħu Mario De Marco qal li l-għajnuna li tal-Gvern mhux se twassal imkien sabiex ikunu salvati l-postijiet tax-xogħol li ġew milquta. Il-miżuri mħabbra l-bieraħ juru illi l-Gvern ma jridx jifhem illi dan huwa żmien do or die għal mijiet ta' negozji Maltin. Marija Franca Lanza għal Net News.